Il-Partit Nazzjonalista qed ikompli għaddej bi proċess ta' tiġdid hekk kif bejn l-erba' u nhar il-ġimgħa se jkunu qed isiru numru ta' elezzjonijiet biex jiġu eletti membri ġodda fuq il-Kumitat Eżekuttiv. Dan bħala parti mill-Kunsill Ġenerali Amministrattiv bit-tema dan hu l-mument li jilħaq il-qofol tiegħu bid-diskors tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg nhar il-Ħadd li ġej. Fil-waqt li matul il-jum tal-erba' kienet għaddejja l-votazzjoni għal rappreżentanti distrettwali tal-Kumitati Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista u tal-Kunsillieri Lokali tal-Partit Nazzjonalista, nhar il-ġimgħa se ssir il-votazzjoni biex jiġu eletti fl-Eżekuttiv 18 il-rappreżentant tal-Kunsill Ġenerali. L-erba' iridu jiġu eletti rappreżentant tal-Kunsillieri Lokali għal kull distrett u rappreżentant tal-Kumitati Sezzjonali. Nhar il-ġimgħa mbagħad il-Kunsillieri tal-Kunsill Ġenerali jivvutaw biex jeleġġu 6 rappreżentanti irġiel, 6 nisa, 4 żgħażagħ u 2 rappreżentanti minn Għawdex. Għal dawn l-erba' listi qed jikkontestaw total ta' 34 kandidat. Il-votazzjoni ta' nhar il-ġimgħa se ssir fid-Dar Ċentrali f'Tal-Pjetà bejn nofsinhar u d-9 ta' filgħaxija fil-Każ ta' Malta u fis-Sub Headquarters tal-Partit Nazzjonalista f'Tasannat bejn nofsinhar u s-7 ta' filgħaxija fil-Każ ta' Għawdex.